Minkejja l-appelli tas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika biex kemm jista' jkun in-nies joħorġu biss sal-bżonn, matul il-jum tas-Sibt kienu diversi dawk li marru ġurnata fejn il-baħar minħabba li t-temp kien wieħed sħun. Fil-fatt ammont konsiderevoli ta' nies għażlu li jgawdu t-temp xemxi, karatteristika tal-Gżejjer Maltin. U għalkemm minnu nnifsu da ma fih xejn ħażin, l-awtoritajiet tas-saħħa qed jappellaw biex jekk sejjer fejn il-baħar ma tażilx postijiet iffullati. Anke hawn tot id-direttiva li wieħed m'għandux ikun fi gruppi ta' aktar minn 4 persuni, filwaqt li tkun osservata d-distanza soċjali. L-avviż legali jgħid li kull persuna li tkun fi grupp ta' aktar minn 4 tingħata multa ta' 100 euro. Fit-toroq Net News seta' jinnota wkoll kif min-naħa l-oħra l-preżenza tan-nies fil-ħwienet u n-negozji kienet anqas milli wieħed stenna. Dan meta issa għaddew ġimagħtejn minn meta l-Gvern irrilassa l-miżuri u fetaħ diversi ħwienet. Fil-fatt jidher li l-maġġoranza tal-istabbilimenti kummerċjali fil-belt u f'Taslima qed ikunu prattikament vojta, fejn saħansitra kien hemm ċerti ħwienet li s'issa għadhom ma fetħux il-bibien tagħhom. Diversi sidien ta' ħwienet li tkellmu magħna tennew it-tħassib tagħhom li issa żdidulhom l-ispejjeż, ikkummentaw fost l-oħrajn kif il-kontijiet tad-dawl kellhom jitħallsu xorta waħda għax ma setgħux jaffordjaw li jħallu l-ħwienet mitfija l kollox. Dan fil-waqt li issa jiżdidulhom l-ispejjeż relatati mal-pagi tal-ħaddiema minkejja li l-introjtu tagħhom mill-beħ għadu wieħed baxx ħafna.